Glorja lilek mulej qadis. Halleluja, nilqaw l-Spiritu Santu, naknoleġġjaw u nilqaw fosna l-Spiritu qadis, l-Sidna Ġesu Kristu r-Re tar-rejiet. Halleluja li huwa r-Re fuq River of Love. Glorja l-mulej. U s-saltna tiegħu tirrenja fuq River of Love, il-Ministeri kollha ta' River of Love u l-ħajjiet kollha tagħna u d-djar tagħna u wulidna. Illum inħeġġitkom biex intkom tkomplu bir-reqqa tiftħu widnejkom sew, ħadd issimgħu il-kelma tal-mulej, ħankomplu nitkellem fuq ir-renju. L-erba li għadda għal dawk li ma smajtux il-messaġġ, ħanejdilkom morru u għamlu lilkom infuskom pjaċir u morru u għamodu l-messaġġ tagħna l-erba li għaddew. Kemm hawn minnkom smajtuh tagħna l-erba li għaddew? Għal dawk li ma smajtuhx, please isimgħu, ħad ngħidilkom bis-serjetà. Għaliex kien, mux krittu tijaj, għax glorja li l-mulej, ma vera kien messaġġ li nemmen li il-Knisja għandha bżonnu ħafna, u mux biss il-Knisja, ma daw kollha li jħobbu il-verità. Kulħadd jitlob miegħi minn qalbek. Għidlu Mr. Qadis, ningrazzjak tal-kelma tiegħek. Kellimni llum mill-kelma qadisa tiegħek mulej, għatini revelazzjoni u għatini għarfin. Iftaħ li għajnejja biex nara affarijiet li jien qatt ma rajt u ma fimx qabel. Spiritu Santu, għatini revelazzjoni tar-realtajiet tas-saltna tiegħek li inti għamiltni parti minna u lilek Ġesu nagħti kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' Mattew, kapitlu 16. Kapitlu 16. Kemm minnkom ma smajtux il-messaġġ tagħna l-erba' li għadda f'tewħu għadidejk? Praise God. Kemm minnkom ma smajtux il-messaġġ ta' dal-weekend? Dal-weekend? Kollha smajtu? Proset. Jekk alla bla Natalla ħajħroġ messaġġ li għamil ġewwa l-Italja, nititjaħ hopefully jiġi uploaded il-lejla bla Natalla bit-Taljan ukoll. Voi Italjani che ci state seguendo tra un po' di tempo ci sarà un messaggio sul Vangelo del Regno di Dio su YouTube, cercatelo. Ok, Matthew chapter 16. Qed nitkellmu fuq is-saltna talla. Ħalli nagħmel daqsxejn basics, ħalli nkunu l-kol kemm aħna fuq l-istess paġna. Għal bosta snin bħal ħafna minnkom jiena kont naħseb li jiena qiegħed f'reliġjon. U mux l-ewwel darba meta kont għadni żgħir, kont naħseb li jiena r-reliġjon tiegħi kienet kattolika. U jew ir-reliġjon tiegħi kienet Kristjana. Sa ċertu punt vera kont f'reliġjon għaliex kienet biss għalija sistema li għalkemm kont inħobb il-Ġesu bil-mod tiegħi imma Ġesu ma kienx is-sit tiegħi, ma kienx il-mulej tiegħi, jiena kont il-mulej tiegħi. Jien kont is-sit. Sakemm ta' fl-età ta' 23 sena għaraft li Ġesu Kristu mhux biss jeżisti, ma Ġesu Kristu huwa ħaj u xi ħadd li laħaqni, he reached out to me or they reached out to me, kellmuni xi tfisser li titwiled minn ġdid. U meta twilet minn ġdid kon naf li xi ħaġa ġew fija nbidlet. U meta twilet minn ġdid daffar qisu s-separju nfetaħ. Bdejt nara affarijiet li għad ma bdejt narhom qabel, bdejt innota affarijiet li ma kontx tinnothom qabel. Kienu hemm 23 sena sħaħ li kont diġà ngħix fuq din id-dinja, imma qatt ma rajthom. Għaliex il-Vanġelu once li tarfu tisimgħu u temnu, l-ewwel ma jidħol f'ħajtek huwa dawl. Dawl huwa għarfien, dlam huwa ignoranza. Fejn hemm id-dlam, hemm bżonn id-dawl tal-għarfien tal-Vanġelu u biex inti taraf sew dak li Alla mela lik u dak li għandu lesta lik mod livell sew individwali u sew bħala ġisem ta' Kristu. U meta bdew jinfetħu li għajnejja sirt naf li l-lum il-ġurnata jiena m'iniex iktar parti minn reliġjon jew minn xi sistema, ma bdejt nitgħallem ftit għal dawn l-aħħar 30 sena, bdejt nitgħallem li jiena parti minn saltna. Għalkemm fil-bidu tal-Kristjaneżmu ma kontx araf ta' din. Kont nemmen li għandi relazzjoni ma' Ġesu issa, nirringrazzja l-Alla u l-Ispiritu Santu li fetħu li għajnejja, imma kont għadni ma nifhimx tfisser minn saltna.
U għaddew is-snin u bdejt il-mulej tafu xi kultant qed tibda taqra l-Bibja jibda highlight jalek ċertu affarijiet, tibda ninota. Per eżempju, inti kun rajt il-Bibja, min jaf kemm minn darba kont rajt l-istess passaġġ, rajtu ma qatt ma rajtu. Tifhimha? Rajtu ma rajtix, rajta ma rajtix. U f'mument ftit snin ilu, forsi xi 18, ftit inqas minn 10 snin ilu, il-mulej su beda jhighlight jali kelma jhighlight jevidenzjali, jissottolinja il-kelma saltina. U bdejt naraf li l-Kristjanizmu ġenwin huwa saltina. L-awwa reliġjon, l-awwa sistema għalkemm hemm struttura, by the way, struttura hija xi ħaġa minn Alla. Sewwa, struttura hija idea tal-Alla, mhux idea ta' Gordon. Sewwa, u qed ngħid hekk jien għax intqajt ma' ħafna well-meaning Christians li jisom għaxin għaddejaqni l-istruttura, mela mhix ħadd oġbok il-ġenna do? Fil-ġenna hemm ordni, hemm struttura. Sewwa, u jekk vera inti temmen klim Kristu, tiġi saltna dik kun li tinkif fis-sema ukoll fuq din l-art. Alla jrid u jibqa' jrid u għal dejjem jibqa' jkun irid li dak li hemm fis-sema jrid jiġi ikkupjat, urdupjat fuq din l-art. U waħda minnhom li nħobb nitkellem ħafna fuq għadi. Naf, hemm ċertu nies forsi jħobbu jitkellmu fuq l-aħħar ta' żminijiet. Jew ċertu nies jitkellmu ħafna fuq il-fejqan, jien nħobb nitkellem ħafna fuq l-ordni divina. Ħafna nitkellem ħafna nħobba, għax jiena bniedem nħobb l-ordni. Għaw min ħajtek intu pjaċir fid-diżordni, dik il-ġungla tiegħek. Jiena dik inħoss dak huwa l-infern tiegħi. Allura jiena l-ordni nħobba f'kollox, l-ordni fil-ħwejjeġ ġieli qedtilkom. Il-qomos bojot kollha mal-bojot, il-blu mal-blu, il-ħodor mal-ħodor, kollha jħarsu l-istess naħa, kollha l-istess tip ta' spallira, il-żraben kollha puliti jħarsu l-istess naħa. Ma jintax ħadha meżarbun law jew kalzetta law kalzetta le aħna fil-kaxxun tiegħi jien għandi l-underwear, il-kalzetti, il-flokkijiet ta' taħt u mitwin jiena nħobb l-ordni. U hemmhekk nixbaħ l-Alla, żgur. Tifmu, nħobb l-ordni. Jiena kabbord il-kodba nħobb nagħmilhom minn kbar għal żgħar, mhux kbar għal żgħar, sewwa żgħar ħafna, kbar, ħoxni, nirqaq, nħobb hekk għax nħobb l-ordni. Titlobx għalija biex infiq, I love it the way it is. Naf li mhux kulħadd bħali, sewwa imma għalhekk jagħmel ċertu nies b'ċertu mod u nħobb l-ordni. Sewwa, u Alla warna ta' ordni. Apparti mill-ordni, għax ordni bħal mettilkom fil-weekend, fejn is-saltna talla tirrenja, l-ewwel ma tibda tiġi hija ordni. Ġulin ngħidu? Innataw, il-ħajja tiegħek qabel ma sibt il-Kristu kienet f'kaos. Tiġi lejn Kristu u l-ħajtek tibda tiġi f'ordni. Innota, kopji. Il-ħajja tagħhom f'kaos, jisibu l-Kristu, jiriduru l-Kristu t-nejluma, jizwix taħħom jiġi f'ordni. It-tfal, meta t-tfal tijak iduru l-Kristu, l-ewel ikunu rebellużi, ma jridu jafu b'xej balla, meta jisibu l-Alla jibdaw jisibu kollox, jibdaw għamlu kollox f'ordni. L-ordni tmiss kollox, infatti waħda mis-seba' sagramenti li aħna nemnu fihom, ma nsajħulhomx l-istess ħaġa, aħna bħala Kristjani ma nemnu fis-seba' sagramenti, hija x'inhi ordni sagri. Li tfisser ordni divina, da by the way. Għadda fem ġifiri għalla eżis kattolċi, aħna nemlu fis-seba' sagramenti mela, le? U imma, ġifiri, issa fejn tidħol is-saltna talla, u aħna parti mis-saltna talla. Fit-tieni Korintin, kapitlu 5, minn vers, nistgħu nibdew minn 17, imma 18 u 19 tgħidlek li aħna nissejħu ambaxxaturi tas-saltna talla, ambaxxaturi talla. Meta hemm saltna, hemm sultan, hemm is-suddoti tiegħu, iċ-ċittadini ta' dik is-saltna, u jissaltan imma is-suddoti ta' din is-saltna mhumiex biss għaddejja, imma wkoll huma Alla milhom huma wkoll slaten. Għaliex meta Alla ħalaq id-dinja Alla rid li l-bniedem isaltan miegħu biex iġib id-dinja f'ordni. U Alla lil bniedem
taħ dominju. Rajnija, smajnija di, suppost ċertu skritturi tidu tkatwom bl-amen. Għandak Ġenesi kapitlu 1 verset 20 sa 28, meta Alla ħala l-Adam u Eva, li tom huwa aħkmu u id-dominaw fuq il-kreazzjoni kollha tiegħu ħlief fuq il-bniedem. Jiġifieri Alla ma qalx l-bniedem jaħkem fuq id-nimi. All right, hemm ordni għal darba oħra, hemm struttura fis-saltna, sewwa, imma kulħadd f'din is-saltna bħal kan l-ġimgħa l-oħra, aħna għaddejja skjavi imma brida libera. Tifhem? Hawn reliġjoni fid-dinja li inti tiġi sfurzat tagħmel dak li jgħidulek jekk ma tagħmlux jaqdawlek rasek jippersegwitawk jagħmlulek ħajja miżera. Alla ma jagħmilx dik. Il-Kristjaneżmu dak ma jeżistix dak il-konċett. Fil-Kristjaneżmu il-fatt li aħna jiena nissottometti li Alla jekk irrid u rrid. Nissottometti li dawk ta' fuqi jekk irrid u rrid u jaqbel lili. Għax meta Alla din is-saltna hemm hija ordni ta' wkoll ta' militar. Aħna parti minn militar. Immaġina armata kulħadd jagħmel li jrid u jmur fejn jrid jiġilet kif irid x'in irid. Konċett interessanti għall-Kristjani di. Tifhmu? Jiġifieri dawn huma prinċipji li lili bdew jgħallmuni li f'din il-Kristjaneżmu huwa saltna mhix reliġjon, mhix ġas sistema, hemm ordni u hemm mal-ordni hemm kontabilità, hemm responsabilità, hemm qawwa u issa ħa naraw fuq dak li nitkellmu llum. Mattew 16. Meta Ġesu saqsihom l-12 l-apostli saqsihom min jgħidu n-nies li hu bien il-bniedem. U xi wħud weġbuh Ġwan il-Battista, oħrajn Elija, oħrajn Ġeremija u wieħed mill-profeti. U Ġesu dar l-apostli għal darba oħra qalhom minnhom min tgħidu li jien. U wieħed minnhom li dak il-ħin kien Xmun Pietru, Simon Peter, għallu inti il-Messija bin l-ħaj u Ġesu weġbu għallu ħin jien Xmun bin Ġona minn vers 17 naqra, għax mhux il-bniedem tad-demm u l-laħħam u rikdan imma missieri li huwa fis-smawiet. Innotaw li Pietru kellu revelazzjoni. Moħħkom hawn. Is-saltna min isaltan irid isaltan bil-forz b'revelazzjoni, mhux b'informazzjoni. Għandi messaġġi fuq il-YouTube fejn nitkellem jiena il-teoloġija tar-revelazzjoni. Is-saltna talla hija mibnija fuq revelazzjoni. Aħna jiena u inti kontinwament nippritkaw, nipprattikaw u nimxu fuq dak li ma narawx, imma x'nimxu fuq dak li ma narawx jimmanifestaw narawh dik b'revelazzjoni. Għalhekk il-ġlieda u taqbida tagħna mhijiex kontra l-bniedem bħal xi reliġjonijiet oħra. Immorru jġildu kontra l-bniedem għalkemm mhux qed ngħidlek jekk inti trid ikollok tiddefendilek innifsek u l-familja ma tiddefendihomx, kull jett sagru sant minn Alla tiddefendi l-familja tiegħek. Imma inti taf li wara l-bniedem hemm saltna oħra tiddomina l ħajtu. Jew is-salta tal-Alla, jew is-salta tad-demonju. U inti ma tiġġielitx mal-bniedem dirett, tiddiret ma dak li qed jinfluwenzah. Qed tifhmu? Qed tifhmu aħwa? Għalhekk jiġri dawn ma' revelazzjonijiet li lilek itik Alla u dawn ir-revelazzjonijiet għandhom isem. Irżmawha. Vers 18. Jien ngħidlek, inti Pietru fuq din il-blata, nibni l-Knisja tiegħi ma qalux inti Pietru fuq hekk nibni l-Knisja tiegħu, qallu fuq din il-blata dak li għadek kif stqarrejt u l-blata huwa Kristu, għax il-mistoqsija kienet minnu Ġesu. Sewwa jiena nibni l-Knisja tiegħi, issa ismaħħa. U s-setat tal-infern ma jalbuwix lill-Knisja tiegħi, lill-poplu tiegħi. Jien natik, ma mhux lilu biss, għax imbagħad qala l-istess skrittura f'Mattew 18 vers 18-20, qala lil dawk kollha li jemmnu u lid-disċipli kollha tiegħu, qalu jien natik
l-infetaħ tas-saltna tas-smawiet. U kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet. U kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Jekk inti temmedita di, jekk inna naqbad nimmedita, di taf kemm fiha x'tifi. Kważi, mhux kważi, ekku. Kristu qed jgħid lid-dixxipli tiegħu, x'jiġri fuq id-dinja inti ddeċiedi. Dak li qed tara fuq id-dinja sew tajjeb jew ħażin huwa riżultat ta' x'għamiltin. Inti tħoll u inti torbot. Għandna proverbju bil-Malti. Inti tħoll u inti torbot. Ġifieri dak li tara jsir quddiemek fid-dinja x'permettejt int jew x'ma permettejtx. U hemm raġuni għaliex. Għalkemm Alla huwa l-kreatur ta' din id-dinja, Alla mhuwiex qed jiggverna b'mod komplut fuq din id-dinja bħalissa. Alla għandu dritt tal-kreazzjoni, imma biss li dawk li ġew mifdija bid-dem ta' Kristu għandu biss dritt totali fuqhom tal-fidwa. L-oħrajn għadhom mhumiex tiegħu, għalhekk titwiled mill-ġdid. Fil-ktieb tas-Salmi 115, vers 16, tajt is-sema is-smewit huma smewit tal-mulej, imma l-art ta' lil-bin il-bniedem. Ġifieri, infatti vera, għax ningrazzja l-Alla, id-dnub ma daħalx fis-sema, id-dnub daħal fuq l-art. Meta d-dnub prova jidħol fis-sema, Alla keċċieħ il-barra. U minn Alla, għax kieku anke s-sema ġiet corrupted. Imma x'sar fuq l-art? Għaliex kellu jidħol da d-diżastru kollu fuq l-art? Għaliex il-bniedem kien l-Alla żgħira li Alla ta' l-art fideh biex jiddominaw jaħkem fuqha. U minflok ħakem fuqha ġie maħkum minn dak li kellu jaħkem fuq, id-demonju. U għalhekk tgħidlek it-tieni Korintin, morru hemm malaj. Dawn huma skritturi kjave ngħidulhom bil-Taljan. Xwievet. Tieni Korintin kapitlu 4 vers 3, jekk imbagħad l-Evanġelu tagħna jibqa' mistur għal dawk li jintilfu, dawk li l-Alla ta' din id-dinja, innotaw żgħira A. Dalmilhom il-moħħ tagħhom nieqes mill-fidi biex ma jarawx jiddi d-dawl tal-Evanġelju glorjuż ta' Kristu li huwa iġbija ta' Alla. Alla ta' din id-dinja, ħafna minnkom tafuha di, imma ħafna minn nies ma jafuhiex. Għalhekk meta n-nies tad-dinja x'jagħmlu dejjem iwaħħlu f'Alla. Min għal-jom li Alla tiġib id-disgrazzi, Alla tiġib il-mart, Alla tiġib is-saħħtiet, Alla jkisser iż-żwieġiet, Alla ma jagħmilx dawn l-affarijiet. Ara ħanilkom, waħda mill-iskritturi li tgħinni inżomm dottrina sana, please, diċ avetta maġġuri għalikom, dal-muha bl-amment. Ġwanni 10:10. Xi tajt? Xitan, il-ħalil ma jiġix ħlief, ikisser joqtol jfarrar. Imma Ġesu jiġi biex kollok il-ħajja u l-ħajja b'abbondanza. Mela fejn tara l-ħajja u l-ħajja b'abbondanza, imma qed jopera Kristu. Fejn tara t-tifrik, fejn tara il-mart, fejn tara d-disgrazzi, imma qed jopera d-demonju. Simple as that. God is good, the devil is bad. There's nothing to be confused with that. Simple as that. Dak li għaddej minnu inti tajjeb, well, it's probably ġej minn Alla. Dak li għaddej minnu inti ħażin, mar, disgrazzi, saħtiet, inkwiet, tol. Dak mhux minn Alla. Alla ma jibgħatx dak l-affarijiet. One m'għandux dak l-affarijiet, għax ma sax jtik minn dak li m'għandux. U t-tieni huwa Alla tajjeb. U bħalli huwa Alla huwa missierek. Jiena missier ta' żewġ ulied fin-natural, spiritwal ta' bosta. Imma fin-natural, l-uliedi naturali qatt ma tgħaddili mill-ebda kurutur ta' moħħi nipprova nagħmilhom xi ħaġa biex norjhom imħobba nwaġġagħhom. U xejn Ġesu, intom missirijiet li intom ħżiena wkoll tafu tagħtu għotijiet tajba lill-uliedkom, kemm aktar il-missier jagħti għotijiet tajba lil min? Lill-uliedu. Jiġifieri jiena naf fejn hemm il-ħażen u t-tifrik u d-disgrazzi u l-isparar u n-nies maqtula, dak mhux ġej minn Alla tas-sema li huwa missierek.
Mhuwiex minn Alla Missier Sidi Ġesu Kristu. Dak ġej minn Alla ta' din id-dinja li ħafna jadorajh u morru f'tempji u jadoraw u laqas jafu li qed jadoraw id-demonju. Alla u Alla favur il-ħajja. Dawk li jadvokaw l-abbord laqas jafu li x-xitan ħakimhom u huma tad-demonju. Ħana ġanejlek, fimtni sewwa. Jekk inti tiffavorixxi u tadvoka l-abbord toqtol u tqatta biċċa il-babies ġo zaqmara, inti persuna imxajtna. U jekk ma toqgħodx attent u ma tindimx, l-abbissi tal-infern għall-eternità qegħdin hemmhekk jistennewk. Apparti nassigurak minn issa, tintelam bid-demonji minn issa u misħut jew misħuta minn issa. Meta jkun hemm tixrid tad-demm innoċenti, Alla jwiegħed fl-Iskrittura, is-saħta ma titlaqx minn darek. Klief, meta bniedem jendem quddiem ta' Kristu jagħmel tajjeb għal dak id-demm innoċenti li tkun xarriet. Kawxa qed jisma' u l-biża' Alla tiġi fuqek, dak huwa l-erf għalik biex tiftaħ għajnejk. Jgħidli mela jekk xi ħadd qed jisma' u jgħidli jiena għamilt abbord. Dullej Kristu b'qalbek, ħalli d-demm li xerritt int innoċenti ma jkollokx tagħti rendu kont għal dak id-demm billi tmur bl-abbissi tal-infern l-eternità. Imma d-demm ta' Kristu jagħmel tajjeb għad-demm innoċenti li xerritt int. U dullej Kristu. Ma niddeqx ngħidhom jiena ta' dawn l-affarijiet, x'huma l-verità. U min uħab il-verità jinħeles. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. Mela, Ġesu, il-lejla ħankellimkom fuq iċwievet, jew xi ċwievet, għax innotaw, Ġesu ma qallux il-Petru ħantik iċ-ċavetta, qallu ħantik ċwievet. ċwievet. ċwievet tas-saltna. ċwievet. Mhux waħda, imma ħafna. Hemm ħafna ċwievet. Issa, meta inti taħseb, jiena nħobb naħseb, hawn minnkom taħsbu hekk, taħsbu, tibda timmedita. Mela x'fetaħ is-saltna ta' dlamijiet u x'jiftaħ is-saltna ta' smewijiet. Ħafna mid-drabi dak li huwa oppost fis-saltna ta' dlamijiet u probabbli ħassibu fis-saltna l-oppost tad-dawl. Faċ, ma ngħidilkom, il-Mart mhuwiex ġej mis-saltna ta' smewijiet. Għaliex għax fis-sema m'hemmx Mart. U Ġesu xitlob, tiġi saltna kulli tgħid kif fis-sema ukoll fuq din l-art. Mela l-Mart ma jiġix minn Alla. Qatt. L-unika ħaġa li nistgħu naraw fil-Bibja fejn ġie xi Mart fuq xi poplu. Ir-raġuni hija, rajt ittaqdil id-demonju, ma neħħi dejjem minn fuqek. Nżid. Tifhem? Ġifieri Alla mhux ħajdara, ara dak ħan ibatlu kanser, dak ħan ibatlu tuberkulosis, dak marda fid-dejb. Tifhem m'għandux. Għax Kristu Alla n-natura tiegħu kull fejn tmissu, jekk tmisslu sabaħ iż-żgħir, jekk tmisslu widnejk, jekk tmisslu mnier, jekk tmisslu snin, jekk tmisslu għajnejk, jekk tmisslu subaħ ta' żgħar, huwa fejqan. In-natura tal-Alla fejqan. Qed tifhmu ġifieri n-natura tal-Alla huwa fejqan. Infatti il-fejqan fejn Kristu huwa vera mxandar u l-Vanġel tas-saltna vera huwa mxandar, il-fejqan huwa kontinwu, m'hemm bżonn ikollok healing service. Għax il-Vanġelu huwa fejqan, fejqek fl-ispirtu, għalkemm ħankun teoloġiku, fl-ispirtu ma tfiqqat, titwilet miġdi fl-ispirtu. Imma min jgħid spiritual healing, it's okay, no big deal, imma jekk nitkellmu teoloġija sa m'hemmx. Għax inti spiritualment titwilet miġdi, mhux tfiq. Imma fir-ruħ tfiq. Dak huwa fejn hemm l-emozzjonijiet, fejn hemm il-feriti. Sewwa li għalkemm titwilet miġdi, tibda tfiq minnhom fil-mixja tiegħek fil-Kristu. Sewwa fil-feriti tar-ruħ, fis-sukke, fil-memorji tiegħek, l-abbużi li soffrejt. Dawk huma parti mill-fejqan tar-ruħ, tas-sukke. Mbagħad il-fejqan tal-ġisem. Sewwa, imma in-natura ta' Kristu ma tajmissek fiqek. Għax dik hija s-saltna tal-Alla. U meta s-saltna tal-Alla tiġi fuq ħajtek dan tess-esperjenza. Issa hemm ċwievet, ċavetta x'tagħmel? Ħa niddiskutu naqdi. X'tagħmel ċavetta? Tiftaħ. Mela la ċavetta tiftaħ, mela Kristu ta' l-awtorità u id-dritt
il-kelma dritt, awtorità, dominju huma l-istess ħaġa. Is-seta, il-legalità li hemm barkiet lesti għalik li inti tiftaħilhom il-bib. Tiftaħ il-bib. Jiena fl-immaġinazzjoni imbirka tiegħi. Nimmaġina, ma nafx forsi hawn min l-Amerika, ġieli mort l-Amerika djar, ġieli rajthom id-djar tal-Amerika kif huma. Ikollhom closet, mbagħad ikollhom l-attic u ikollhom biba tinfetaħ hekk u jniżlu siġġi u hekk vera cool ħanejlek. U tista' titla' flekted. U jiena nimmaġina li issa hekk għandha attic hekk. Tifhem? U l-mulejta waħda minn dawk iċ-ċwivet jew bosta jiddependi fl-imba parti tal-etik li tiftaħ, sewwa, u inti tniżel is-sellu. Amen, intu qed tifhmu kif dak l-immaġinazzjoni tiegħek. Halleluja. Allura inti once li l-mulejtak daw iċ-ċwievet, awtorità, dritt, legalità, sewwa, għal kull ħaġa li għandek fil-ħajja tiegħek li mhix qiegħda sew skont is-saltna Alla skont ir-rida Alla, Alla li lek tak ċavetta għala xalija imbarka. Għal Mart hemm fejqan, għall-oppressjoni hemm il-ħelsin, għad-dnub hemm il-maħfra, emmen għall-povertà, mill-prosperità, dawn huma ċwievet. Amen? Però illum ħanitkellem fuq xi ċwievet li jiena u inti ħanużaw kuljum. Ħafna minna mhux il-fejqan ħanużaw kuljum. Grazzi Ġesu. Ħafna minna mhux ħanużaw il-prosperità kuljum għalkemm għandna bżonn inħallsu l-kontijiet kontinwament, speċjalment fi żmien tal-milied. Sewwa, allora waħda miċ-ċwievet li ħanitkellem fuq tliet ċwievet. Li jiena u inti, jekk inti tinnota daw iċ-ċwievet huma l-oppost ta' Satana, ta' kif jopera s-saltna ta' Satana. U ħanibda mill-ewwel ċwievet. Morri fl-ewwel Korintin kapitlu 13. L-ewwel ċavetta. Li għal xuħut minnkom ta' fdol ma stax ta' fejn tiġa sejjer. L-ewwel Korintin, kapitlu 13. L-aħħar skrittura tal-ewwel Korintin 12 tgħid imma jien norikom triq li taddihom il-kollha, ġifieri aħjar minn dawn kollha. Vers wieħed, li kont nitkellem bl-ilsna tal-bnedmin u tal-anġli bla ma kelli l-imħabba kont inkun qisni strument tar-ram, iżarżaw jew platti ċekċku. U kieku kelli, vers 2, id-don tal-profezija u kont naf il-misteri kollha u l-erf kollu, kieku kelli l-fidi tiegħi sħiħa l-inqanqal il-muntanji, imma ma kellix imħabba jien ma kont inkun xejn. U kieku kelli nqassam ġidi kollu fil-karità u nagħti ġismi għall-ħruq. Bla ma jkolli mħabba xejn ma jkun jiswili ta' ġid. Issa, kemm minnkom kieku inti tara xi ħadd li les li jagħti ġismu għall-ħruq għal xi ħadd ma taħsibx li huwa qed jimxi diġà fl-imħabba. Jekk tara xi ħadd, speċjalment issa fi żmien tal-milied, ikun hemm bosta ġbir għall-missjoni law u missjoni le, u tibda tara n-nies tilgħin in-numri fuq it-televiżjoni, 1,000,000, 5 miljun, jidew 5 miljun. Il-mamma mija kemm imħabba Malta. Tajt. Tajjeb li tagħti l-karità Alla ħares ma teżistix li tagħti l-karità kollha kemm aħna obbligati quddiem Alla li nagħtu għaliex l-imħabba tesprimi ruħha fli tagħti. Love gives. Imma jista' jkun li teżisti xi tip ta' giving, għotjiet li fil-versa l-kelma volja tagħti imma m'hemmx imħabba. Wow! Amen. Fl-esperienza tiegħi mhux kulħadd min jagħti ħobb. Mhux kull min ħadd jagħti ħobb, mhux kull min għax jagħmel sagrifiċċju bil-forza ħax ħobb. Da bħal meta hawn min ma jisraqx, mhux għax għandu l-biża' Alla, imma ma jridx imur il-ħabs. Nalla li hija l-man jibża mill-ħabs, imma il-mottiv ta' qalbu jekk huwa ħalli l fuq barra
u ma jbidax qalbu xorta Alla tjara ħalli, la volja ma saraq il-ħal. Għax qalbu xorta ħalli, għalhekk il-Bibja tgħidlek mhux biss tisraqx, imma tixxennax. Ma tixtieqx ħwejjeġ tal-oħrajn. U Alla biss jaf jekk inti tixtieqhom jew le, mhux li tixtieq xi karozza jew xi dar jew xi ħwejjeġ bej jew verda. Basta ma tixtieqx bejra ara dak x'għandu dak kif għandu kiena nixtieq dik kiena. Tifhem, mbagħad mur tgħidlu I love you brother. Għad kalma daqxej fuq l-imħabba. Għalix din hija waħda mit-xwivet tas-saltna. Għalix jekk inti din nota, jekk Alla u mħabba x'inhu l-oppost? That's it. That's it. Hemm il-mibeda. Mela waħda mit-xwivet li jien Alla, sa di m'hemm bżonn tkun pastor, postlu, profeta, teacher, whatever xejn. Kristjani ben u bint Alla. Jekk jien nopra fl-imħabba, kemm il-darba u ħanerġa' ngħidha u nerġa' ninsisti fuqha. L-imħabba vera hija sagrifiċċju. Hawn min jistenna li jħoss xi ħaġa biex iħobb. L-imħabba vera ma tistennax il-ħoss, il-ħass. L-imħabba hija deċiżjoni. Alla mkien ma jgħidlek għax ħassejt l-imħabba lik, mittalik. Alla kull ma jagħmel b'deċiżjoni. Jina u inti bħala Kristjan nagħmlu dak li huwa sew u nħobb b'deċiżjoni. Fil-Kristjaneżmu tiċċassax jekk issib il xi ħadd jgħidlek I love you brother u mbagħad inqas minn ġimgħa wara jew inqas 24 sena 20 sija wara issib xi stallet iwaħħal ma' darek. But I love you. Sewwa. Meta bniedem jgħid inħobbok, waħda mill-affarijiet. Meta innota kif Alla jaħdem bl-imħabba. Mela Alla huwa mħabba l-ewwel Ġwanni 4:8. Alla jgħidlek li tista' tagħmel affarijiet li minn barra jidhru tajjeb u għandek tagħmilhom, imma għal Alla jiswew u jgħoddu jekk inti tagħmilhom vera b'imħabba. U l-imħabba mhux għax inti toħroġ xi ħaġa mill-but. L-imħabba hija ħafna drabi ħadd iswilek lilek xi ħaġa personali, mhux biss fi euros, ħadd iswilek lilek u sagrifiċċju. Għalhekk anke fi żwieġ, imma mhux fi żwieġ biss, anke bejn l-aħwa suppost. Aħna nista' mħabba suppost. Il-Kristjani suppost huma l-iktar magħrufa suppost. Għall-imħabba ta' bejnietom mhux hekk qal Ġesu. Meta d-dinja jaraw li mħabba ta' bejnikom kunu jafu li intom tiegħi. Issa jiena bniedem li nipritka ħafna u nemmen u nimxi bil-grazzja tal-Alla u għall-glorja tal-Alla fil-qawwa tal-Alla u bħalma tafu naraw il-qawwa tal-Alla. Imma ħa ngħidlek. Tista' tkun bniedem tfittex il-qawwa tal-Alla u ma tagħmlux għax inti tħobb, imma għax inti tħobb jew tħossok tajjeb, jew għax tħossok importanti, jew għax tħobb tidher sewwa. Issa ovvjament jekk inti ħajkollok pjattaforma pubblika xorta ħadd tidher, mhux għax trid tidher, ma bil-forsi tidher. Ġifieri jekk inti hemm xi ħadd li Alla jużah jew jużah mod pubbliku, u nirġgħu tgħidilhom għax inti qiegħda tagħmlu biex tidher inti tħares. Tifhem? Jekk ikunu fuq it-televiżjoni bħal jien x'nista' ngħidlek, jew għamlu jew aqliblu, jew kellha millu riżar qudiemu biss, ħalli ma toqgħodx tara. X'nista' ngħidlek? Sewwa, imma iwa hemm ministeri bħalma jgħid Pawlu l-ewwel Korintin 12, jgħidlek hemm doni u ministeri, xi wħud minnhom huma ma jidhrux u xi wħud minnhom jidhru. Imma u f'dawn id-doni kollha li verament isarfu għal saltna tal-Alla u fajna Alla pożittiv, hija li inti daw anke meta aħna noperaw il-fejqan, mhux għax ara kemm hu anointed jew kemm hija anointed jew x'qawwa, grazzi mulejta dak kollox vera. Imma li għandi anqallili u lilek biex naraw nies ifiqu huwa l-imħabba. Għaliex Ġesu, meta kien ifejjaq, meta kien jeħles xi ħadd mix-xitan, x'tgħid l-Iskrittura ħafna drabi. Kien hemm anqal mill-kompassjoni, mhux ħafna x'jaħsbu, ma Ġesu kien ifejjaq biex juri li huwa l-iben Alla, mhux veru kien ma tgħidlek il-Bibja. Għalhekk kien ifejjaq tallu m'għandux allura llum il-ġurnata m'għandu bżonn juri li huwa l-iben Alla kieku vera dik hija teorija tiegħek. Qed tifhem ma nafx hekk ġieli smajtuha di teorija falsa? Min f'ċertu kamp ta' cessationists.
dawk li jemnux fil-fejqan u l-mirakli li huma llum u d-donja tal-Ispiritu Santu. Jgħidu ma Ġesu kien ifejjaq dak żmien biex jikkonferma u juri l-popli huwa l-Messija. Mela llum m'għandux bżonn juri li huwa l-Messija. Aw iktar nies ma jemnux illum il-ġurnata minn dak iż-żmien, sa ċertu punt. Raġuni waħda hija għax hawn iktar nies. Simple as day. Sewwa, imma Ġesu meta kien ifejjaq anka l-Ministeru tal-Ħelsien meta toħroġ il xi ħadd toħroġlu d-demonju, huwa ministeru ta' mħabba ta'. Huwa ministeru ta' mħabba. Meta inti tara xi ħadd qed jiġi oppressat, msawwat, abbużat bid-demonju, tkun li mħabba talla fik li inti titqanqal biex titlob miegħu magħha biex jinħelsu. Mhux għax ara kemm jien anointed wara jkien bravu għax jiena mort il-Bibel kollox, daw kollha tajbin. U kollox ħajkollu bżonnu. Imma l-Alla biex jiswa xi ħaġa dak huwa l-imħabba titqanqlek. U d-demonju ma jafx jitfisser imħabba. Tidnejlkom xi ħaġa tal-bliħ. Id-demonju għandu qawwa wkoll. Issa naf li hawn min jgħid imma d-demonju jista' jfejjaq mhux vera ta'. Imkien ma tara xi ħadd xi darba fiq bid-demonju. Hemm mirakli folots imma mhux fejqan. Interestingly. Għasajlek mirakli, dejlek sinjali propja l-Bibja, dejlek sinjali folos, ma dejlekx fejqan. Dijet nirranġa daqxej dutrini folos fi ċertu nis f'ċertu kampijiet li anka jħobbu l-Ġesu. Hemm numma ta' żminijiet. Bimkien van l-Bibja dejlek ix-xitan ifejjaq. Hemm sinjali folos li jagħmel ix-xitan. Anka l-Antikrist ma mhux ħajġi fejqan nies. Għax il-fejqan hija xi ħaġa li Alla biss jista' jagħtik għax hu fejqan. Ix-xitan imissek imardek. M'hemm bżonn jipprova jmardek imardek. Għalhekk ħafna min nies meta jkunu pparsata mix-xitan dejjem, apparti li jkollhom spiritu minn iġġes, ikollhom ukoll xi marda. Tieħu ħsieb dak l-ispiritu tkeċċeħ il-barra tieqa' fil-marda. L-Ispiritu Santu jiġi ġa fik, int m'hemm bżonn titolbu l-fejqek għax il-mument l-Ispiritu Santu jiġi ġa fik. Il-marda mal-ewwel tibda titlaq jew titlaq dak il-ħin stess. Għaliex għax Alla fin-natura tiegħu huwa fejqan imma fl-istess ħin ukoll apparti li għandu l-qawwa x'in tinsix il-Bibja tgħidlek li anke d-demonju għandu l-qawwa. Kontu tafu għandi? Il-Bibja ma tgħidlekx ix-xitan m'għandux qawwa da. Ħares li d-dinja biex kont taf jekk għandux qawwa. Għadek ma tafx kemm inti mbirek li twilit minn ġdid. Li lilek poġġik fis-saltna li tiddomina s-saltna ta' dlamiet. Halleluja. Gloria a Ġesu. Fil-ktib ta' Luqa kapitlu 10, vers 19, Ġesu jgħidilhom araw jiena tajtkom qawwa u awtorità fuq il-qawwa kollha tal-għadu. Il-għadu għandu l-qawwa. Lew għandu l-qawwa. Anyway, allura ħanitkellmu fuq l-imħabba, ġdi waħda miċ-ċwievet. Jiena u inti meta nagħmlu number one għamel xi ħaġa l-mulej, ma tistax tgħid jiena ħobb il-Ġesu ma nagħmel xejn. Sewwa għamela b'imħabba. Jekk inti tgħid il-ħuk u oħtok jiena nħobbok, għamela b'imħabba. Imħabba ma jfissirx li nħoss l-imħabba. Issa hemm imħabba li tħoss, imma ħafna drabi l-imħabba li nitkellmu fuq aħna, illum mhux tal-ħass, l-imħabba imħabba agape, imħabba sagrifiċjali li jiena nagħtik mingħajr ma nistenna lura. Agape, Alla jħobbok mhux għax iħoss, Alla jħobbok anke meta ma tħobbux lura. Alla jħobbok anke meta tagħmel id-deni u tidaj bih u tafel jibqa' jħobbok għaliex għax l-imħabba tiegħu hija perfetta u huwa mħabba. Imma l-inna taf li inti jiena u inti imwildin mill-istess natura tiegħu. Jiena u inti imwildin mill-istess natura tal-Alla ta'. Din hija waħda miċ-ċwievet li jiena u inti ħajjejna il-mulej ngħixu f'din is-saltna biex niddominaw b'daw iċ-ċwievet. Imħabba. Għalhekk inti taħfer malaj. U taħfer mhux bħal xi Kristjani ta' naħfillek imma. Sewwa taħfer u tgħid inħobb bħalma jħobb Kristu ta'. U ħanejdlek fl-esperjenza tiegħi b'mod assolut ħantikom xokk. Ftit li xejn Kristjani nara jgħixu għadi. Ftit li xejn. Tgħidli inti tgħixha nipprova. Niprova. Ġilli nixxieli u fejn ma nixxielix mhux ngħid daqshekk mela. Nibqa' jekk hemm persuna nitlob għalihom
U li għalix ċertu affarijiet mhux min-naħa tiegħek biss. Tkun min-naħa tal-persuna l-oħra wkoll. Tifhmu? Imma bħalma jgħid l-Iskrittura f'Romani kapitlu 12. Sakemm jiddependi minnek, inti imxi fl-imħabba, imxi fil-paċi u għamel il-parti tiegħek. U ħafna mid-drabi ħajkunu nies li milli mhux ewwel darba ismajnija kienu viċin tiegħek, weġġawk, traduk u qalulek I love you brother. U I love you sister. U minn għal-jom li jħobbuk. Ek minn għal-jom għax ġas jgħidulek I love you. Jekk li mħabba I love you brother, jew I love you pastor, jew I love you sister, ma tixbaħx il-lik. U d-dimalla, it's fake. Ismaw l-imħabba talla. Lut 13:5 xtajt. Jiena ma nabbandonak u ma nitilqek għad. Kif jiġifieri anke meta nisbalji Alla xorta ma jibbandonanix. Għajdu l-intom, meta tisbalji tilqek Alla. Qed tifhmu l-Kristjani kemm għandhom vera x'jikbru fl-imħabba. Qed tifhmu għaliex ċertu nies jgħixu f'ċertu paċi, armonija u qawwa tal-Ispiritu Santu. Għaliex fejn jiġi għall-imħabba, l-imħabba ħadd iswilek. If it doesn't cost you, it's not love. It will hurt you, tweġġek. Mux inti tipprova tweġġa' ħadd ieħor konxjament, isserħilu aħna sfortunatament huma nixgol dan iweġġgħu xi imma konxjament ma tweġġax. U jekk isir taf li weġġejt xi ħadd b'mod u ma kontx taf, kun umli imxi fl-imħabba li wara Kristu u għid jinsbaljajt kontrik Brenda, jinsbaljajt kontrik sister u għaxfilli għax bekk business tanarek li vera mħobbok. Ħanedugom xi ħaġa. Fl-esperienza tiegħi, il-maġġoranza ta' Kristjani ma jkwalifikawx hawnhekk. Għalhekk il-Kristjaneżmu huwa patt mal-Alla li jekk inti taqtaw dawk tmur l-infern. Huwa patt ma' Kristu li jiġi violated kontinwament u ħafna Kristjani jaħsbu it's no big deal. U hemm il-patt ta' żwieġ. Il-patt ta' żwieġ ma' martek u ma' żewġek x'jgħidu fil-riti ta' żwieġ. Fil-ġid u fil-aks. Fil-mart u fis-saħħa. Tiklejmjahomx, imma jekk tgħaddi minnha tittumnu hemm. Imma hekk jgħidu, ovvjament, għaxin sewwa fil-bżonn u fl-abbondanza. Sewwa x'jiġri meta tinxtam tajjeb u meta tinten. Meta toħroġ riħat fuq minnek u meta toħroġ riħat pesta. Inħobbok u naqpa miegħek. U toħx taħseb fuq ir-riħat jew, ftakar li inti riħawku. Imma illum il-ġurnata hemm shower, nispera li waslet fejn toqgħodi. U hemm il-fwieħa. Jekk jista' jkun l-ewwel ix-shower imbagħad il-fwieħa, mhux il-fwieħa l-ewwel. Imma qed ngħidilkom għaliex wara 30 sena Kristjaneżmu u 53 sena fil-ħajja tibda tgħid tibda tarbel. Ovvjament, jaqbillek tarbel, hello, it's about time. Sewwa, tibda tgħid fejn l-imħabba. Aw ta' mħabba. Imma fl-esperjenza tiegħi nista' ngħidilkom li l-maġġoranza li rajt esperjenzajt jien. They I love you brother, they don't love you nothing. Meta tkun għaddej minn żmien diffiċli, you know how much they really love you. Or how much he really loves you. Or she really loves you. Sewwa, meta tkun għaddej meta tkun mhux taf ħafna fejn jħobbuk, meta tkun hemm quċċata. Tiddi u tgħid kemm qed tagħmel suċċess. U ma tgħidu I love you brother, nammirak brother, u jiena dejjem nissapportjak dejjem warajk. U mbagħad kif tgħaddi bil-wied, tibbliha, tiċċassa kemm tibda tara l-imħabba tonqos. Ma tibda tgħid di I love you brother fejni.
I think it's not even in the air anymore. Għalix l-imħabba hija sagrifiċċju. L-imħabba dejjem tqis lil ħaddieħor aħjar. Meta naqbel u ma naqbilx ma' marti jew miegħi, l-imħabba tirrikjedi li tibqa' hemm. Qed nitkellem speċjalment għal żwieġijiet Kristjani li suppost għandhom l-imħabba talla infawra f'qalbhom permezz tal-Ispiritu Santu. Taf li Kristjani m'għandniex skuża? L-imħabba kollha talla ġiet imsawba f'qalbek, Ma nistax ngħid jiena ma nafx, ma tridx orrajt, ma mhux ma tafx. Tidnejlek meta tkun taf li tħobb vera. Tidnejlek tkun taf? Qed nkellimkom fuq dawn l-affarijiet għax din hija l-lingwa l-opposta tad-demonju. L-lingwa tal tkun taf vera meta tħobbok li meta number one lilek ħad iswilek xi ħaġa. Meta lilek qablix l-image tiegħek ħajġi immess minħabba persuna li inti ħabbejt u mtappa. Ħad tkun taf jekk ħabbejt xorta meta inti pereżempju ma qbilx fuq xi ħaġa imma l-imħabba tirrikjedi li bħalma tagħmel Kristu, bħalma jagħmel l-Ispiritu Santu ma titlaqux il-brother, il-ħuk, ma titlaqux l-oħtok fil-ħin ta' dbatijiet. Hemmhekk kont taf jekk vera tħobbx. U għalhekk isma'wa Mattew 24 minn vers 10 sa 14. Fl-aħħar ta' żminijiet l-imħabba ta' ħafna Kristjani within brackets li jiena ntqajt ma' ħafna minnhom tibred. Imma il-frażi I love you bro dik jipomplu jedew ilek. I love you bro when I don't agree, when I agree, meta naqbel ma naqbilx, meta ma napprovax imma xorta nħobbok u xorta ħan nissapportjak. U mhux nitkellem fuq Pastor Renaċ nitkellem fuq aħwa. Meta l-imħabba mhix konvidjenti għalik. L-imħabba ta' Kristu ma ħasbitx fija nifisha, ħasbet fik u fija. It-tieni ċavetta. It-tieni ċavetta hija l-ewwel Ġwanni 4. Morru hemm. Anzi, morru fl-ewwel Ġwanni 5. L-ewwel Ġwanni 5. Qed titgħalbu xi ħaġa ħwa? Ħalli meta inti tgħid il xi ħadd inħobbok għażiża, inħobbok għażiż, inħobbok. Ħantikom eżempju jiena bħala missier. Meta jien jew marti ngħidu lil ulidna I love you son u ngħidulhom ħafna, huma jgħidulek ħafna. Mela I love you. Fil-għodin huma irridu nqum nwaslek kesħa xemm xita niflaħ ma niflaħx irridu nqum nwaslek għall-iskola m'għandix update imma nagħmilha xorta xi nħobbok. Meta il-mara għandha update issajrilhom jew ma jgħidlix, issajrilhom xorta għax tħobbok. Li inti tixtrilhom forsi xi ħaġa li forsi tgħid ma naffordjajiex bħalissa di imma għax irid nuri li l-ibni huwa aktar importanti, nurih xi ħaġa li forsi bħalissa fin-natura ma nistax naffordja imma nixtrielu għax inħobbu. In-nota l-imħabba vera talla ma tibbażax fuq kif tirrispondi lura. Hija minna nfisha perfetta bħalma l-imħabba ta' Kristu lejk. Fil-2026 jalla din ir-realtà ssir revelazzjoni fil-poplu ta' River of Love. Għaliex ħad intaqa' ma' aħuk u oħtok, jista' jkun il-pastor tiegħek, jista' jkun martek, jista' jkun żewġek, jista' jkun l-elder, jista' jkun id-diaknu li ħajkollok timxi fil-mħabba. Għax mhux bil-fors dejjem ħadara għajn b'għajn, mhux bil-fors dejjem ħadaqbel. Xi kultant ħatirritaw ix-xuxin. Kemm ħad tkun imħabba bħal ta' Kristu? Ma jistax għalija dik l-imħabba, id-demonju. U n-nota, il-ġisem ta' Kristu imkisser u mifrud għax ma jafux verament jħobbu bl-imħabba ta' Kristu.
Ngħidlek. Ġesu stess qal. L-imħabba taħseb l-aħjar, mhux taħseb l-ar. Dil-ġimgħa ntqajt ma' brother u tkellimna apertament bejn xulxin u nħobbu l-xulxin. U għamilna exchange ta' ċertu kliem li kien jibes. Imma naf li u jħobbni u jaf li nħobbu. Infatti li xulxin għedna qed nitkellmu hekk għax aħna nħobbu xulxin. Xkun ma tħobbux jiġi taqgħu tqum ma jimpurtakx. Imma ħafna jiġu jaqgħu huma ma jimpurtamx imma fl-istessin xorta jgħidlek I love you brother. U llum il-ġurnata taf x'għed tallimt jien mhux ħajdilkom timitawni, imma ħatkellem għaliha bħala Gordon. Illum il-ġurnata ċertu aħwa ngħidilhom stop telling me I love you brother. You don't. I appreciate it, imma ma rridx offendik, imma li hija fake. Don't say it. Whether you do or not, għalik. Bejnek u bejn Alla. Amen. L-ewwel Ġwanni 5, vers 3. Għax din hija l-imħabba tal-Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu u l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal. Għax kull min wieled minn Alla jeleb lid-dinja. U din ir-rebħa fuq id-dinja l-fidi tagħna. X'inhu l-oppost tal-fidi? Il-biża' u d-dubju. ċavetta oħra. Mela nelbu d-dinja, nelbu l-ħass, nelbu l-ego tagħna bl-imħabba. Nelbu d-dinja bil-fidi. Innota, l-oppost tal-fidi eżattament kif topera s-saltna ta' dlamijiet. Bil-biża' u bid-dubju. Adam u Eva imxew bil-fidi. Il-fidi ftakar titfisser konvinzjoni. Kienu konvinti minnu Alla. Kienu konvinti x'tom Alla. Kienu konvinti x'jiet seta u dominju tom Alla. Poġġilhom kelma ta' dubju f'moħħhom id-demonju u spiċċaw minn fidi qabżu għal dubju u spiċċaw saru skjavi tal-biża'. Mela jiena u inti, iċ-ċavetta number 2, dawn huma ċavet vitali, importantissimi. Li jiena u inti rridem xi dejjem bl-imħabba tal-Alla. It-tieni rridem xi dejjem fil-fidi. Kif inkun naf jien qed nimxi bil-fidi. Mela fejn hemm il-fidi, l-ewwel Ġwanni kapitlu 2 u anke kapitlu 4 titkellem. Titkellem fejn hemm l-imħabba tal-Alla telep il-biża'. Innota daw jew imorru flimkien. L-imħabba u l-fidi. L-ewwel Korintin kapitlu 13 titkellem fuq l-imstess l-imħabba u l-fidi flimkien. Mela fejn jien meta jiena nimxi bil-fidi, xi tfisser timxi bil-fidi? Ħa nerġa' ngħidilkom xi tfisser bil-fidi għal-2252 darba. Ma nafx li timxi bil-fidi tfisser dan. Number 1, li jien dak li Alla jgħid huwa dak li lili imexxini f'ħajti. Dak li hemm miktub huwa il-liġi spiritwali li tiddomina li ħajti. Mhux b'kull rispett dak li tgħid id-dinja, mhux b'kull rispett dak li tgħid is-soċjetà, mhux b'kull rispett li dak li jgħidu ċertu gvernijiet, mhux dak li jgħid il-ħass jew il-gas, imma dak li jgħid Kristu. Meta jiena ħajti, ma tara, għal kull ħaġa li jiena nagħmel, għal kull ħaġa li jiena ngħid, għal kull deċiżjoni li jiena nieħu, nista' nebbekkja bi-skrittura fil-kuntest, inti tgħix skont il-kelma u inti tgħix skont il-fidi tal-Alla. Meta jiena nagħmel deċiżjonijiet barra mill-fidi tfisser jiena nagħmel xi ħaġa barra mill-prinċipju tas-saltna li Alla lili tani biex niddomina fiha u fuq is-saltni tad-dinja. Jekk ma ngħix bil-fidi, il-fidi dejjem tħares lejn xejn tal-Alla. Dejjem. U xejn tal-Alla l-Iskrittura xtejt, Salmi 119. 119 tgħidlek vers għandiku 89 xi ħaġa. Fejn tgħidlek il-kelma tiegħek hija stabbilita fis-smawiet għal dejjem. Mela jekk inti timxi fuq il-kelma tal-Alla bħalma jgħid f'Mattew kapitlu 7 Ġesu, inti tkun qed tibni darek fuq dak li huwa sod u mhux dak li huwa temporanju, ir-ramel huwa temporanju. Il-blat huwa etern, sod, ma jitħarrikx. Il-fidi tiegħek ma titħarrikx. Meta jiġi l-maltemp
ma titħarrikx. Meta jiġi l-mart, ma titħarrikx. Meta jiġi b'xi bxara ħażina, ma tgħidilix u issa għaddi għax issa l-bart, jew għax issa l-żmien tal-mart, jew għax issa żmien tal-miliet, jew għax issa jkun hawn ħafna mart u taqlib Le, dak ma ngħidhomx jien. Dak ma ngħidhomx. Dak qatt ma joħorġu minn fommi, qatt minnkom ħadd iżemuni ngħidha dik. U mhux għax intom ma tgħixux miegħi, għax laqqas dari ma ngħidha. Jiena klimi huwa biss xejn Alla biss. Jiena rrid nkun bħal profeta Mikaja. Jien ma ngħid xejn ħlief dak li jgħid il-mulej. Xejn iktar. U lax ġej il-mart, u lax ġej għall-gwerra, u x'biża la, u x'biża lem. Dak ma ngħidux, xi ma ngħix biex biża. Dik mhux ir-realtà tiegħi. Ir-realtà tiegħi assaltna Alla ngħix bil-mħabba u ngħix bil-fidi. Ħalli niddomina fuq id-dinja fuq iċ-ċirkostanzi da kull id-demonju li jġib. Halleluja. U jekk inti tgħidli kemm inti differenti u inti radikali u inti praise the Lord, bħal Ġesu. Inti Ġesu allura minix Ġesu imma lilu ridni meta ta' mhux lilek. Amen. Halleluja. Praise God. Amen. Jiġifieri mela l-fidi dejjem tħares xtejt il-kelma. Frażi li kien għamilha kien ħareġa Smith Wigglesworth, l-apostlu tal-fidi, jsejħulu, kien jgħidlek bl-Ingliż. If the Bible says it, I believe it, that settles it. That's it. Jekk miktuba fil-Bibja, u speċjalment f'kuntest ta' kreazzjoni ġdida llum fi Kristu, jekk hija fil-Bibja għalijiet fi Kristu, m'għandi bżonn tispjega li xejn, m'għandi bżonn inħoss xejn, daqshekk dik hija l-liġi ta' ħajti. Dik. Mhux jgħid it-tabib jew għax kif ħassejt sintomu, naħseb ġej il-mart, ara. Le. Inti l-ewwel reaction li jkollok meta jkollok dawn l-affarijiet jiġu jħabtulek fuq il-bib. X'inhi ir-reaction tiegħek? X'joħroġ minn fomok biża', dubju, tibda tirrepeti x'jgħid jgħidlek id-dinja, jew minn fomok joħroġ x'jgħid Alla. Infakkarkom xi tallimna u kemm minn darba tkellimna fuq. Dak li joħroġ minn fomok jistabbilixxi fuq ħajtek. Number 2. Number 3. U l-aħħar ċavetta għallum. Dawn huma vitali għall-Kristjani biex jiena u inti ngħixu ħajja ta' awtorità u dominju iċċwivet li Kristu tagħna biex aħna niddominaw fuq din il-ħajja. Hija Rumani kapitlu 8. Ħanibda naqra minn vers 14. Rumani 8. U Atti 1 vers 8 jgħid. U intom tirċivu qawwa meta l-Ispirtu tal-Alla jiġi fuqkom u tkunu xhieda u evidenza għalija. Fħal tarxin, tal-ħaġdid, ħażabar, il-fgura, il-belt, l-isla, Bormla, Kalkara, Birkirkara, ħazzabuċu, Zurri, kullim ki, tkunu xhieda, innotaw. U hawnhekk qed nitkellem fuq l-Ispirtu Santu. Ġesu ħallilna l-Ispirtu Santu. Mhux ġas biex noperaw fil-fejqan u nirringrazzaw il-Alla tad-doni, grazzi mali ta' dak id-doni. Imma biex l-Ispirtu Santu, number 1, qatt ma ħajgwidak fil-ħażen. Qatt ma ħajbirek jew japprovalek ir-rebelljoni u l-Ispirtu Santu dejjem ħajmexxik li taqbel mal-kelma li hu stess jispira l-Bibja. U t-tieni ħajmexxik fi triq tas-sewwa li tġib glorja lill-Alla u s-saħħaħ u tibni l-Knisja. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek Rumani kapitlu 8 vers 14. Dawn huma 3 ċwievet. U li Ġesu tom il-Knisja, innota. L-Ispirtu Santu kif inhu moti fit-Testament il-ġdid, ma kienx moti fit-Testament il-qadi. Vers 14 tgħidlek, daw kollha li jmexxihom l-Ispirtu tal-Alla huma wlied Alla. Amen. U dan l-Ispirtu li jixed flimkien ma l-Ispirtu tagħna li aħna wlied Alla. Eżaż aħwa l-Ispirtu Santu number 1 huwa dak li jgħinek tgħix ħajja fi Kristu. L-Ispirtu Santu dak li ħajjejnek tgħix ħajja konsagrata is-separata għal Alla. Għalhekk jissejjaħ Spiritu Santu, jikkonsagrak, jissantifikak, iwarbek għalih. Qed tifhmu? Mingħajr l-Ispirtu Santu
il-Kristjaneżmu tiegħek huwa mneżza mis-sopranaturali. Amen, għal-kemm il-mħabba tal-la hija sopranaturali. Il-fidi tal-la fina hija sopranaturali. Imma l-Ispiritu Santu ġimoti lilek biex dak li huwa ġimoti fik, inti tista' timmanifestah u ftakar xejn il-mulej, xedna wkoll il-ġimgħa l-oħra. Mattew 24, vers 24, u dan il-Vanġelu tas-saltna jiġi mxandar mad-dinja kollha mbagħad jiġi it-tmiem. Għad baqanna, ħanilek fuq dik iskrittura biss għad baqanna tmiem. Għax bħal mettilkom, il-Vanġelu tal-Knisja Kattolika, Battista, Evangelika, Protestanta, Ortodossa ġew predikati. Il-Vanġelu tas-saltna ftit li ġej predikat. Il-Vanġelu tas-saltna ġifieri fejn kull ma jiġi predikat Kristu, saltna talla tiġi bil-qawwa tal-Ispiritu Santu biex inti tkun ta' evidenza ħajja li Kristu Ġesu huwa reali huwa ħaj. Ma tistax tgħix ħajja ta' Kristu rebbieqa mingħajr l-Ispiritu Santu eżażaħwa. U l-Ispiritu Santu huwa dak li jmexxik Ġesu jgħidlek. Ġwanni 14, meta jiġi hu jmexxikom fil-verità kollha. L-Ispiritu Santu huwa dak li jgħinek taraf iktar il-Kristu. Kif tista' ssir taf il-Ġesu? Ġesu Kristu inti għandek bżonn l-Ispiritu Santu biex jirrevelalek mill-minu Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħek. U għal-Ispiritu Santu li jgħinek timita lil-Ġesu. Ħanilkom kemm huwa importanti l-Ispiritu Santu għalik u għalija dawn huma tliet ġwievet u ħonna tolbu. Laqqas Ġesu Kristu li hu stess Alla fil-ġisem imwieled minn Alla m'għamel xejn sakemm ġie mlibbes bl-Ispiritu Santu wara 30 sena. Daw it-tliet tiġwievet fittixhom xenna għalihom kuljum. Li timxi fil-imħabba vera tal-Alla, mhux il-ħabba fejk tal-bniedem, kondizzjoni u b'data ta' terminu. Bil-fidi li tirbaħ id-dinja u l-Ispiritu Santu li jmexxik dejjem għar-rebħa għas-sewwa, li jmexxik fi triq tas-sewwa għalik għal dak li għandek bżonn, anke mhux bil-forsa tal-Ministeru, anke xogħol. Inti minn għalik li ħadmur taħdem ma' kumpanija u l-Ispiritu Santu jurik li dini għal-kumpanija li jridek taħdem fejn hemmhekk għandek missjoni. Ma' persuna di għandek tgħidilha hekk u di tgħidilha xejn. L-Ispiritu Santu jmexxik fil-ħajja soprannaturali. Għalhekk min jimxi mal-Ispiritu Santu, min jimexxi mal-Ispiritu Santu huwa tassew wlied Alla. Amen eżażaħwa? Tliet tiġwievet ta' rebħa biex jgħinuk biex inti tiddomina fuq din l-art. U dawn it-tlieta huma opposti għas-saltan tal-lamin. Halleluja! Grazzi Ġesu. Amen. Halleluja. Tallimtu xi ħaġa l-lejla ħwa. Amen. Ejn itolbu flimkien. Itolbu miegħi. Għaw xi ħadd il-lejla jgħidli pastor illum nibda ħajja ġdida ma' Kristu. Għaw xi ħadd illum għall-ewwel darba. Tixtieq ħajja proset, praise God. It's okay. Kaw xi ħadd forsi di tkun żgur, forsi inti żgur jekk inti salvat jew le. Imma tixtieq tkun żgur li inti salvat u li jdejk. Kaw xi ħadd jixtieq. It's okay. Kulħadd iqum bej siħdej siġġidakom u tolbu miegħi. Issa dit-talba jekk inti ħatejda, jekk forsi qatt metta jew inti żgur, dit-talba ejda minn qalbek ħalli salvak. Imma fissira minn qalbek. Kulħadd jgħid it-talba warajja minn qalbek jgħidlu missi qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Illum naraf li fil-mħabba kbira tiegħek inti sejjaħtli, għaraftni u ħabbejtni u għażiltni biex inkun tiegħek mulej. Nifhem li mingħajrek ma nistax insalva għax ma nistax insalva lili nnifsi. U għandi bżonnok lilek Ġesu bħala s-salvatur tiegħi. Għalhekk nitolbok salvani mulej. Ejja f'qalbi mulej. Imlini bl-Ispiritu Santu. Mexxini fil-verità kollha tiegħek. Għallimni inħobb dak li tħobb int u għallimni nobgħod dak li tobgħod int. Ġesu Kristu ta' Nazaret. Kun inti s-sit tiegħi, kun inti s-salvatur tiegħi. Inti li bentalla l-ħaj, li mettalija fuq is-salib u li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħek. Inti salvajtni. Millum il-qoddim nitolbok ukoll
biex permess daw it-tlet tiċwievet li inti tajtni bħala ċittadin tas-saltna ta' Smewijiet, Spiritu Santu għajni mexxini, għallimni biex ngħix din il-ħajja vittorjuża fil-imħabba tal-Alla, ħajja tal-fidi li telep id-dinja u dejjem immexxi mill-Ispiritu Santu skont il-kelma qdisa tiegħek. Illum niddikjara li jien ta' Ġesu. Ix-xitan m'għandu l-ebda seta u ħakma fuq ħajti. Ġesu Kristu ta' Nazaret, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Fakkarni daw il-punti kuljum u għajni nikber matura f'dawn it-tlet realtajiet ċwievet tas-saltna li inti tajtni. Nirringrazzjak li smajtni mulej. Nirringrazzjak li ħabbejtni. Nirringrazzjak li inti ħfirt li d-nubieti kollha u millhom il-qudiem. Mexxini biex insir nafek aktar mulej tiegħi. Lilek nagħti kull glorja u tifħir fissem Ġesu Kristu. Amen. Alleluja. Amen. Għatu ċebċiba kbira il-mulej zizawa. Halleluja. Tlet ċwievet. Ħanejdilkom aħwa. Jekk jiena u inti rnexxina naqbda daw tlet ċwievet biss. Biss daw biss. Ħanejdlek. Diġà nafu l-iskrittura tgħidilna li x-xitan ma jistax imissek. Imma b'daw tlet ċwievet biss qed ngħidilkom. Number one, they're supernatural. There's 3 supernatural keys. Imma nemmen li jinti tkun għattola f'livell spirituali li l-għadu ma jkollu l-ebda seta fuq ħajtek. Amen? Grazie Ġesu. Ejja nfaħru l-mulej flimkien, xandek għalina Aziz. Hallelujah. Hallelujah. Faith Yes, amen. is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. Hallelujah. Oh, faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. Jesus. Oh, faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. Hallelujah. Mr. Adis. Grazie l-inti tatajna is-seta u l-qawa biex din is-saltna li inti poġġejtna fija aħna nistgħu ngħixu f'dominju fuq il-qawa kollha tal-għadu. Permezz tal-imħabba Alla li taħdem fina, permezz tal-fidi li telep id-dinja u permezz tal-Ispiritu Santu li qajjem il-Kristu mill-imwiet li llum jagħmar fina li lek kull glorja u tifħir missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Hallelujah. God bless you YouTube u Facebook. Narawkom nhar is-Sibt.